Il-Maltin huma fost l-aktar ċittadini li jonfqu meta jkunu imsifrin skont ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk ħareġ kif issa l-oħra kull Malti jonfoq medja ta' ftit inqas minn 140 euro għal kull lejl barra l-pajjiż. Ir-rata ta' kemm jonfqu l-Maltin meta jsifru iferm aktar mill-medja ta' kemm jonfqu l-Ewropej fil-btajjel tagħhom li tammonta għal inqas minn 100 euro kull lejl ras ar ras. Dwar xi jfisser aħjar dan tlabna il-kumment tal-ekonomista il-professur Philip von Brockdorf. Juri naħseb l-andament li anke f'Malta li l-livell ta' konsum jibqgħu b'saħħtu qed jiġġiera attività ekonomika kemm f'pajjiżna imma wkoll qed naraw ukoll riflessu wkoll fil-fatt meta jsifru Maltin iżid il-nefqa tagħhom hija fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. L-ekonomista semma wkoll numru ta' fatturi li waslu għal din iż-żieda. Li qed naraw ukoll allura illi kemm viżidiet fit-tħul imma kif ukoll il-konsum kif għad qabel jibqa' wieħed b'saħħtu ħafna li allura jindika wkoll li meta jsifru l-Maltin u għawċin pajjiżi oħra barra minn pajjiżna qed jonfqu livell naħseb li huwa pjuttost għoli. Miċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll l-inqas turisti fl-Unjoni Ewropea li jonfqu meta ikunu mseffrin għall-btala huma il-Griegi, il-Pollakki u ċ-Ċeki.